nkomplu naħdmu biex nagħmlu Malta il-ħab tal-startups, il-post fejn founders u co-founders ta' startups iħarsu lejh bħala il-post li minnu jridu jtelqu l-startup tagħhom u jkomplu jikbru. Għalhekk li llonċjajna anke residency program għal founders u co-founders ta' startups u anki il-membri tal-familja tagħhom. Kif ukoll għal l-employees essenzjali tagħhom, il-ħaddiem essenzjali tagħhom u anki l-membri tal-familja tagħhom. Ser inkomplu naraw li niffaċilitaw il-proċess għal dawk l-startup serji li ħarsu lej pajjiżna bħala il-post li minnu jistgħu jibdew u l-post li fih jistgħu ikomplu jikbru u joħolqu aktar impjiegi. Malta hija impenjata sabiex tibqa' tattira leha persuni li jixtiequ jinvestu, startups. Għal daqstant bisħab bejn Residenza Malta u anke Malta Enterprise qed nagħmluha aktar faċli lil dawk il-persuni li jixtiequ jiġu f'Malta jinvestu u jibdew l-istartup tagħhom sabiex ikollhom permess tar-residenza sabiex jaħdmu, jinvestu u jirresjedu ġewwa pajjiżna. Dan il-mod Malta tibqa' tkun aktar attraenti u nkomplu nikrejaw ix-xogħol.